B'investiment massiġġ fl-edukazzjoni mill-privat mis-sena akkademika 2024-2025, il-Mediterranean College of Sport se jkun qed jiftaħ il-bibien tiegħu għall-istudenti Maltin u barranin li jridu jitħarġu fl-istess ħin kemm fil-qasam akkademiku kif ukoll dak sportiv. B'faċilitajiet state of the art il-Kullett Sportiv Mediterranju saħansitra se jkun qed joffri fih ċentru għar-riċerka fi xjenza sportiva u kumpless li jilqa' fih ukoll akkomodazzjoni għal iżjed minn 100 student. Din l-innovazzjoni se tkun l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'pajjiżna. Il-Mediterranean College of Sport se jħaddan taħriġ f'diversi dixxilpini sportivi fosthom l-atletika, il-futbol, il-water polo u l-awm. Se joffri wkoll opportunità lill-istudenti biex jeċċellaw kemm fil-ħiliet sportivi tagħhom imma wkoll f'dawk akademiċi b'opportunitajiet mill-aqwa. L-għan ta' dan il-kullett sportiv indipendenti huwa li joffri edukazzjoni holistika u sportiva lill-istudenti li se jibdew l-edukazzjoni tagħhom mis-7 sena l quddiem fejn il-ħiliet sportivi jżewġu ma' dawk akademiċi ħalli l-edukazzjoni tkun waħda kompluta. Għal dan il-ftehim minn barra George Mikallef bħala d-direttur tal-iżvilupp sportiv fiħdan dan il-kullett sportiv tħabbar li l-kap tal-iskola fejn jidħol l-akademiku se tkun Marju Ċafenek. Tlabna lil Mikallef jimraħ aktar fuq l-għan tal-kulleġġ. L-iskop huwa l-kunċett ta' dual career. Jiġifieri li l-istudenti atleti tagħna jeċċellaw kemm mill-punt di vista akademiku kif ukoll mill-punt di vista sportiv. It-tnejn huma importanti ħafna. Il-kejl tas-suċċess tal-MCS ikun li aħna narfu niżviluppaw b'mod holistiku lill-istudenti atleti tagħna, però anke wkoll bħala persuni għax fl-aħħar mill-aħħar irridu li jkollna persuni li isibu l-aħjar ħiliet tagħhom u jilħqu l-massimu tal-potenzjal biex ikunu l-aħjar verżjoni tagħhom infushom. U allura dan huwa l-iskop tagħna biex ngħinu lil dawn l-istudenti atleti fl-aħħar mill-aħħar jeċċellaw. Sa dan it-tant fil-padiljun tal-kulleġġ ta' San Luigi ġie ffirmat ftehim bejn il-Mediterranean College of Sport u l-Hudson Group. Dan se jwassal biex l-atleti studenti li se jibdew jattendu dan il-kullett sportiv minn Settembru tas-sena d-dieħla jiġu mamrin b'uniformijiet tal-aqwa kwalità. Il-kap eżekuttiv tal-kulleġġ, Charlo Bonnici, esprima s-sodisfazzjon tiegħu dwar dan il-ftehim. L-uniformi ta' kull skola hija importanti ħafna minħabba l-immaġini ta' dik l-iskola u għalina li aħna qed nagħmlu dan il-ftehim ma' ditta li tarrappreżenta Nike li hija ovvjament ditta marbuta mal-isport hija importanti ħafna u nħarsu aktar il-qudiem għal sħubija ma' iktar kumpaniji ta' dan it-tip.